Waqt żjara mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fil-binja ta' One Productions, tat l-opportunità biex jiġi inawgurat screen ġdid installat quddiem l-entratura prinċipali tal-istazzjon. L-iskrin modern f'post prominenti mal-faċċata tal-kumpless u maħsub biex ikompli jsaħħaħ il-komunikazzjoni viżiva tal-istazzjonijiet tagħna mal-pubbliku, filwaqt li joffri pjattaforma dinamika għal kontenut politiku, promozzjonali u informazzjoni immedjata. Dan l-investiment ta' madwar 100,000 euro joffri wkoll il-possibilità lill-istazzjon televiżiv li jmur live fi kwalunkwe ħin b'messaġġi importanti u żviluppi urġenti li jtwasslu b'mod dirett. Id-deputat mexxej Laburista Alex Aġu Saliba sostna li investimenti ta' dan it-tip juru l-impenn kontinwu mill-Partit Laburista lejn innovazzjoni u komunikazzjoni eqreb tan-nies. F'dan l-iskrin li tista' tajtu huwa wieħed mill-ikbar li għandna f'pajjiżna, skrin li ser ikun qiegħed jintuża mhux biss matul din il-kampanja sabiex inkunu nistgħu nkomplu waslu l-messaġġ tal-Partit Laburista, imma wkoll fix-xhur u snin illi ġejjin sabiex naraw li l-messaġġ tal-istazzjon tagħna ikompli miexi il-qudiem. Dan jagħti wkoll aktar flessibilità lill-istazzjon tagħna biex ikun jista' jikkomunika aħjar f'din iż-żona f'din it-triq arterjali wkoll li jgħaddu minnha eluf ta' Maltin u Għawċin kuljum. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Partit Leonid Mackay spjega kif dan l-investiment u parti mill-viżjoni ta' One Productions biex tkompli timmodernizza l-operat u ssaħħaħ il-preżenza medjatika tagħha. Bil-provi dak illi nkunu qegħdin ninvestu fil-Partit Laburista fil-maratoni ġbir ta' fondi, nkunu qegħdin bil-provi nuruh li qed ninvestuh fikom. Dak huwa l-Partit Laburista. U allura jiena nagħmel appell nhar il-ħadd waqt il-mass meeting ġewwa l-imqabba, il-partit ħajkun qed itella maratona ġbir ta' fondi mill-imqabba stess. U allura nagħmel appell biex kull min jixtieq jew jattendi għal mass meeting, u allura nagħmel appell għal darba oħra biex nerġgħu nkunu viċin il-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela, ukoll dawk li jixtiequ jattendu biex jagħtu donazzjoni l-Partit Laburista biex jaraw kif għandna warajna dak l-investiment qiegħed isarraf f'ġid.